Il-Partit Nazzjonalista għażel li jevita u jwarrab għal kollox l-eżitu tal-inkjesti li diġà saru dwar l-imwiet tar-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin is-sena li għaddiet. Waqt konferenza tal-aħbarijiet immirata biss biex il-Partit Nazzjonalista jitlob ir-riżenja ta' tmexxija tal-ħabs li fl-aħħar snin irnexxiela telimina d-droga kompletament mill-ħabs, il-kellim ta' Bernard Grech Peter Agius irrifjuta li jirrikonoxxi l-eżitu tal-inkjesti li diġà saru. Dan hekk kif l-inkjesti li saru fuq 4 mwiet fil-ħabs is-sena l-oħra qatt ma semmewx nuqqasijiet fit-tmexxija tal-ħabs. Madankollu għall-Partit Nazzjonalista it-tmexxija tal-ħabs xorta għandha tort. Meta mistoqsija jekk l-inkjesti jgħoddux biss għall-Partit Nazzjonalista meta jogħġbu lilhom huwa stqarr li issa l-inkjesti m'għadux posthom. L-inkjesti tisimgħu minnhom biss meta jaqbel lilkom allura issa l-oħra saru 4. L-ebda waħda minnhom semmet nuqqasijiet fit-tmexxija tal-ħabs. U naħseb issa morna lil mill-inkjesti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet Peter Agius flimkien ma' żewġ kandidati nazzjonalisti oħra irħewla jsemmu kif il-priġunieri mhux ikunu trattati b'mod uman mill-gwardjani. Dwar dan One News ukoll staqsa jekk skont il-Partit Nazzjonalista il-gwardjani hux liberi li jżommu priġunier milli jsawwathom. Iżda dwar dan Peter Agius qal biss li fil-protokolli li jintużaw huma ma jidħlux. Priġunier li jkun qed jipprova jsawwat il-gwardjani għandhom iżommuh il-gwardjani? Tika mhix domanda politika, hija domanda teknika. Jiena għandi nifhem li għandu jkun hemm protokoll fil-faċilità korrettiva u nifhem li jeżisti protokoll. Mhuwiex l-iskop tagħna li niddiskutu dak il-protokoll.